dan il-passaport għal popli kollha u għal kull pajsaġġ. Ħudu fejn tixtieq m'għandekx bżonn viżi jew timbri, tista' titlaq u tibqa' kemm trid ma jiskadix. Tista' tirrinunzjah mhuwiex proprjetà ta' gvern, tad-duka jew reġina, jew jista' jkollok għal wieħed tnejn. Jekk trid tista' tħallih id-dar jew tarmih fiż-żibel, ħadd mhux jistaqsi għalih. Jekk trid tista' xxewħu fil-baħar. Ħatara l-linka tiżelleġ, il-paġni jitqattaw u n-niked ta' wiċċek imqaddem jinħall fil-mewġ u fil-melħ. Jekk trid tista' tixtħu fl-arja, ħatarak jiftaħ bħal ġwien ħajn, jittajru fir-riħ u inti jekk trid bih.